Reġgħet inbniet u nfetħet mill-ġdid Triq San Ġużepp Fil-Qala Għawdex wara li kienet sfrondat biċċa minn din it-triq. Ix-xogħlijiet li saru fosthom kisi ta' tarmak huma ferm kruċjali hekk kif ftit tal-jiem ilu. Din it-triq li minnha ta' kuljum jgħaddu għexieren ta' karozzi spiċċat ta' periklu għall-pubbliku wara li ċedew biċċiet mill-ħajt tal-uħ u l-pedament tat-triq. Il-Ministru Għawdex Clint Camilleri tenna li l-infrastruttura adekwata hija meħtieġa għal gżira qawċija. Din propju hija strateġija ta' kif qed jaħdem il-Ministru Għawdex li jaħdem b'mod effiċjenti, ix-xogħol isir malajr, ix-xogħol isir tajjeb u iva wkoll nagħtu riżultati. U propju hekk qegħdin nagħmlu anke f'diversi proġetti infrastrutturali oħra fejn qegħdin nagħtu priorità lill-effiċjenza u li x-xogħol isir fil-ħin. Il-Ministru Camilleri qal ukoll li t-toroq f'Għawdex iridu jkunu tal-istess livell ta' Malta u siguri għal dawk kollha li jgħaddu minnhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.